Pawlu qiegħed il-pedament tal-Knisja ta' Kristu fil-qalba tal-kultura ta' ġensna. Missirijietna komplew bnew fuq dak il-pedament. L-istorja millennarja tal-poplu tagħna tixhed li din il-Knisja Pawlina tat servizzi kbar b'risq is-soċjetà Maltija. Ħadd ma jista' jiġħad li bl-Evanġelju li xandret il-Knisja għaniet il-kultura tagħna. Illum meta nħossuna f'salib it-toroq f'tant aspetti tal-ħajja u tal-fidi tagħna, aħna lkoll imsejħin biex il-Knisja ta' Kristu fostna nagħtuha dera żagħżugħa u mġedda biex tkun tassew il-Knisja li jrid il-Mulej Ġesu. Knisja li tixbaħ lill-ewwel komunità nisranija. Knisja mibnija qabel xejn fuq il-kelma talla u l-Ewkaristija, partikolarment l-Ewkaristija tal-Ħadd. Aħna ma rridux Knisja mbeżża bil-bibien magħluqa. Ma rridux lanqas Knisja li kif forsi jaħsbu xi wħud trid timponi fuq l-oħrajn u fuq is-soċjetà. Aħna rridu Knisja li l-qawwa tagħha iġġibha mill-kelma ta' Ġesu u mix-xhieta ta' dawk li huma tassew konvinti. Irridu Knisja li ma tibżax tiddialoga mad-dinja u mal-bniedem u x'inhu t-twemmin tiegħu jew tagħha. Intennu li dan hu mument ta' grazzja għalina lkoll għaliex kif iż-żjara ta' Pawlu fostna ta' truħ lil qafas soċjali ta' dak iż-żmien, hekk issa nħossu li din il-waqfa qasira tal-Papa Benedittu fostna tista' tgħinna niffukaw mill-ġdid fuq il-qalba ta' dak li dejjem ħaddanna bħala l-fidi tagħna. U lillum m'hemmx dubju li jeħtieġ imbuttatura ġdida. Bil-personalità u bil-profondità tiegħu, kif ukoll bl-għarfien profetiku ta' żminijietna, infisser hekk tajjeb fl-enċikliċi li hu tagħna s'issa, il-Papa fostna jista' jgħinna niftħu għajnejna dwar il-qagħda tagħna llum. Nistennew li l-Papa jurina wkoll id-direzzjoni li jeħtieġ nieħdu biex pajjiżna ikompli jħaddan viżjoni għall-futur li ma tqarraqx, imma li tibqa' tħares lejn il-fidi nisranija bħala teżor li jolli u mhux ibaxxi id-dinjità tal-bniedem u tan-nazzjon tagħna. Quddiem it-traċedja tan-nawfraġġju, il-Maltin laqgħu lil San Pawl, qasmu miegħu fit-tiġrib u ħabbewh. Fil-baħar imqalleb li għaddejja minnu l-Knisja u b'mod speċjali l-Papa fejn hemm min qed jipprova jsikket il-leħen profetiku tiegħu, inħossu li aħna bħal missirijietna imsejħin biex nuru imħabbitna u r-rabta tagħna mal-Papa. Fid-dawl ta' dan kollu, nistiednu lil poplu Malti u Awċi biex fit-tmiem il-ġimgħa li ġejja nagħtu merħba lil min ġej iżurna f'isem il-Mulej. Inħeġġu lil kulħadd biex jieħdu sehem fil-laqgħat li huma imħejjija matul il-jumejn li l-Papa ser ikun fostna. Billi din iż-żjara hija mument ta' grazzja, nafdawha f'idejn Omna Marija u l-Apostlu Missierna San Pawl.
natukom il-barka pastorali tagħna. Bran ta' kull ġid mis-sema.